Il-mewt tal-Papa Benedittu 16 lejlet l-ewwel tas-sena fl-età ta' 95 sena għajmet diversi reazzjonijiet. Bosta ddeskrivew bħala raġel umli u li jagħmel differenza f'ħajjet ħafna nies. Dirett minn Ruma dan l-istazzjon tkellem mal-editur tal-Vatican News u direttur editorjali tad-Dikasteru tal-Komunikazzjoni tas-Santa Sede Andrea Tornielli li qal li l-legat tal-Papa Benedittu 16 se jibqa' jissemma għal eluf ta' snin. His legacy is the fact that the God is love, and the message is a message about love and joy. And this is the real message of the faith. And the second point important for me is to underline the fact that the faith is not a system of ideas or ideologies or moral norms, but the faith is to encounter a person, the person of Jesus Christ. U qal ukoll li din mhix l-ewwel darba fl-istorja tal-Knisja li Papa se jippresedi il-funeral tal-predeċessur tiegħu għax din ġat ukoll fl-1802, ftit aktar minn 200 sena ilu, minn Papa Pius VII minħabba li l-predeċessur tiegħu il-Papa Pius VI miet waqt li kien fl-eżilju wara li ġie arrestat mill-Franċiżi ta' Napoleon. I think that tomorrow it will be a big celebration, and the difference about the protocols between this funeral and the funeral of the Pope, there will be little things, not so little from the point of view of the meaning, because there will be not for example, two prayers, but I think that will be at some time a big celebration, because a lot of people are here, and Benedict XVI was a great pope, and I think that is the right manner to celebrate his papacy and also his courage, his strength in taking the decision of the renunciation. One News tkellem ukoll mal-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit li qasam l-istorja tal-ħbiberija ta' Papa Benedittu 16 mal-Papa Giovanni Paolo II u qal li dak li għamel miegħu Papa Benedittu 16 baqa' jiftakru sal-aħħar 12-il siegħa ta' ħajtu. Daw iż-żewġ personalitajiet ġiganteski ħadmu flimkien għal 24 sena. U iktar madda żmien meta mbagħad il-Papa Giovanni Paolo II inħakem il-Parkinson, u mbagħad il-Kardinal Joseph Ratzinger tista' tgħid sar il-forċina prinċipali tal-pontifikat kollu tal-Papa Giovanni Paolo II. U l-Papa Giovanni Paolo II baqa' jafulu sal-aħħar 12 siegħa qabel ma miet. U l-Papa daru mbagħad lejn il-Komodina u qabad karta żgħira lapes u kiteb il-kelma danke. U dik il-danke kienet grazzi għall-24 sena ta' kollaborazzjoni leali u fidila ta' dan ibn il-Ġermanja.